Mela qiegħed Malien u Rodien hawnhekk propju biex itellaw jieħdu ħsieb din il-biċċa xogħol ta' għandna vjaġġ Maja. Għajdilhom nara Maja. Għandi vjaġġ għal żewġ min-nies għal Milan, grazzi għall-Europa Tours u l-kollega tiegħi Rodien ħattella issa minn Rodin il-kaxxa ħatħawwat sew wara. Ħawwat sew. Dal-waqt se ngħidu r-rebbieħa. Jew ir-rebbieħ. U r-rebbieħa hija Cynthia Galia Argento. U edha magħna fis-sala. Kombinazzjoni qiegħda. Kombinazzjoni. Edha magħna fis-sala. Mijiet ta' eluf jiġu kombinazzjoni fejn Fejna. Kif qed tħossok? Iva, ġifieri minn nies kollha li ġew Ejja, Cynthia, fl-udjenza. ejja. Leoneta, titkellimna minn hemm? Kellimna daqsxejn, Marija tista' tkellimna minn hemm. Sax nimxi. Kif qed tħossok, Cynthia? Issa nżomm tajjeb. Għajdilna daqsxejn. Ara, is-Cynthia ċitata ħjar nħalluha. Ma tiflax Għasifla titkellem. Mela, għajdu l-eżatt xrebħet. Mela, inti Cynthia dek kemm tirbaħ. Vjaġġ għal żewġ min-nies ġewwa Milan grazzi għall-Europa Tours. Kif qed tħossok? Excited. Very excited. Xiex? Tim il-television. Xetta, Very eċitat. eċitat, għastaf se taqbad tajt. Aħna najdu l il-vjaċċi tajjeb, il-vjaċċi tajjeb. Nishtiqu wkoll kif qegħdin fis-sifna najdu happy birthday il-Maja, nanda l-birthday nhar it-tlieta, najdu la happy birthday. U najdu happy birthday. U najdu happy birthday ukoll il-Mark, illi għad għandu l-birthday Mark, il-manager tagħna. Marko Maja nixtieqilkom is-saħħa